Abbord bastiment tas-sajt, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt Alicia Buġejja Sajt ħabbret it-tlestija ta' stħarriġ xjentifiku fl-Ibħra Maltin. Dan-l-istħarriġ ikkummissjonat mid-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura sar bl-iskop ta' aktar għarfien dwar ħut żgħir bħal gambli. Din l-informazzjoni se tintuża fuq bażi lokali u internazzjonali għal sajt aktar sostenibbli. Dan-l-istħarriġ jagħmel parti mill-Mediterranean International Troll Survey u l-Mediterranean International Acoustic Survey li wettqu riċerka brabta ma' diversi aspetti bioloġiċi u soċjo-ekonomiċi tas-sajt. Fuq medda ta' 3 ġimgħat tal-istħarriġ, id-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura għamel użu minn bastiment tas-sajt attrezzat b'apparat tal-aħħar teknoloġija. Minnaħa tiegħu l-uffiċjal kap xjentifiku fid-Dipartiment tas-Sajt, Dr. Jurgen Mifsud, spjega li din is-sena il-programm ta' ħidma iffoka fuq it-teħid ta' kampjuni minn 45 post differenti f'diversi żoni marittimi madwar il-pajjiż. Ħankunu nistgħu bħala dipartiment inresqu emendi importanti għal management plans li hemm fis-seħħ u allura inwasslu għal aktar sostenibilità fis-settur tas-sajt. Is-Segretarju Parlamentari Buġejja Sajt saħqet li proġetti bħal dawn jgħinu biex nifhmu aktar is-sostenibilità tal-abbundanza, is-saħħa u l-ispeċi differenti ta' ħut u ħlejja oħra fil-Mediterran. Tenna wkoll fora Ewropea bħalma il-GFCM u fil-Kummissjoni Ewropea sabiex aħna bħala gvern inqersqu proposti għas-sostenibilità tal-istok u fl-istess ħin nkunu nistgħu anke nagħmlu punti validissimi permezz ta' scientific advice sabiex dejjem inġibu l-aħjar pakketti għas-sajjieda tagħna fejn jidħlu management plans.